Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi li sa jannar kienet jokkupa l-pożizzjoni ta' Ministru responsabbli mill-ippjanar u b'mod mill-aktar ironiku sa spiċċa Ministru tal-Lens ma jridx jerfa' responsabilità politika wara l-eżitu tal-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija. It-tnejn wara nofsinhar, Net News staqsa lill-Ministru nnifsu x'qed jistenna biex jerfa' responsabilità politika nuqqasijiet li wettaq bi Zrinzo Azzopardi jibqa' jinsisti li mhux se jirriżenja. Għalfej għadek ma rfajtx responsabilità politika brabta mal-inkjesta. L-inkjesta tkellmet ċar dwar x'tip ta' responsabilità tinterfa'. F'paġna 405 il-bord tal-inkjesta sab lill-istat ġewwa il-Gvern ta' qabela responsabbli illi ma żammx għajnejh miftuħa taħwit tal-eżekuttiv f'dawk illi ġew deskritti bħala żbalji ħoxnin. Il-ħamis se tiġi diskussa l-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-Ministri Miriam Dalli, Silvio Xkembri u propju Zrinzo Azzopardi jirriżenjaw. Madankollu il-Ministru minflok ikun ta' eżempju u jieħu pass lura bħalma propju għamlu dawk li kienu jmexxu l-entitajiet li uħud kienu jaqgħu taħtu, irid jibqa' jagħmel illi jgħidu. Dan minkejja illi fix-xhieda li kien ta' l-eks kap eżekuttiv tal-BCA Karla Azzopardi fejn ta' ġurament kien stqarri li Zrinzo Azzopardi fil-bidu tad-Dekasteru tiegħu ċoe 9 xhur qabel il-jum traġiku illi fih miet Jean Paul Sofija ma rridx iżid il-ħaddiema fih dan l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Jiena ngħid li r-responsabilità hija li bħala gvern nimplementaw dak li uriet l-inkjesta Sofija kif wara kollox ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela. Ma l-inkjesta f'paġna 405 sabet illi l-istat naqas milli ħares lejn żbalji ħoxnin. Sabitu ħati ta' nuqqas ta' rinfurzaw biex niftehmu. L-eks kap tal-BCA Karla Azzopardi kien qal illi fix-xhieda tiegħu illi inti fil-bidu tad-Dekasteru tiegħek ma rridx li żżid il-ħaddiema fl-Awtorità tal-Bini u tal-Kostruzzjoni. Il-ħaddiema żdiedu. Sallum il-ħaddiema skont il-Ministru żdiedu bi 11 biex issa hemm 20 ħaddiema. Danakollu ma kienx kapaċi jgħid għal kemm kienu jammontaw il-ħaddiema f'Diċembru 2022. Diċembru 2022 kemm kienu? Dak iż-żmien kienu qegħdin jiżdiedu dawk l-enforcement. Kemm kienu? Dak iż-żmien kienu qegħdin jiżdiedu. Mistoqsija għal darb'oħra jekk hux se jerfa' responsabilità politika Zrinzo Azzopardi insista illi l-inkjesta tkellmet b'mod ċar. Ġifieri ma taħsibx li għandek terfa' responsabilità politika. L-inkjesta tkellmet ċar dwar il-responsabilità li trid tintrefa' u nerġa' ngħid ir-responsabilità tal-Gvern illum hija l-implementazzjoni tat-tiġdid f'dan is-settur li se jkompli jibni fuq ix-xogħol li għamiltin wara. Responsabilità tal-Gvern f'Diċembru 2022 x'kienet? Ix-xogħol kien għaddej u nerġa' ntenni l-inkjesta tkellmet b'mod ċar. L-istess mod ta' kif iswed fuq l-abjad ikkonkludew diversi inkjesti oħrajn fejn l-ebda deputat laburista ma refa' responsabbiltà u wera maturità politika. Intant, il-mozzjoni li se tiġi preżentata nhar il-ħamis mill-Partit Nazzjonalista qed titlob ukoll sabiex il-Parlament jagħmel apoloġija lill-familja ta' Jean Paul Sofija. Apparti minn hekk, il-Partit Nazzjonalista qed jitlob biex fi żmien 6 xhur ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika jiġu implementati u biex kull 4 ġimgħat jitressaq interim report dwar il-progress illi qed isir.